L-inkjesta maġisterjali ma tistabbilixxi l-ebda ħtija fil-persuni allegatament suspettati. Iddikjarat dan il-Prim Ministru Robert Abela wara li mill-ġdid l-Oppożizzjoni Nazzjonalista talbet ruling b'urġenza din id-darba dwar il-pożizzjoni tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearn u jekk din għadix kredibbli. Fil-Parlament, il-Prim Ministru iddikjara fiduċja sieħa fid-Deputat Prim Ministru. Jekk isem Chris Fearn ifetx fl-akkużi imma ma jfetx fil-korp tal-inkjesta jew ma jfetx f'ebda nuqqas, allura se nibqa' niddefendih bis-saħħa tiegħi kollha u ħankun ċar ukoll se jibqa' jokkupa l-kariga ta' Deputat Prim Ministru. Għal darb'oħra, waqt li l-Prim Ministru Robert Abela kien qed jagħmel id-diskors tiegħu fil-Parlament, in-naħa tal-Oppożizzjoni bdiet tinterrompi kontinwament bajjat u insinwazzjonijiet firħa, inkluż mill-kap tal-Oppożizzjoni Beppe Fenekadami u Carol Aquilina. Il-Prim Ministru sostna li hu jinsab iżjed inkwetat dwar il-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni li kienet ħadet f'Jannar li għadda meta tħabbret in-nomina ta' Chris Fearn għal pożizzjoni ta' Kummissarju Ewropew. Dlonk qabes jinterrompi Carol Aquilina u hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela għamillu mistoqsijiet pertinenti. Dakinhar meta ġie mħabbar li se jkun innominat ta' pajjiżna l-Kummissarju Ewropew, ħarġu għat-tabla ħabel li se jaħdmu kontra tiegħu. U nistaqsihom x'kellek raġun mela x'kont taf dakinhar. Mela x'kont taf dakinhar, Dottor Carol Aquilina. Grazzi. Ejdli x'kienet taf Repubblika dakinhar. Ejdli kif kontu tafu bis-searches. Ejdli kif kontu tafu bis-search.